Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li nhar it-Tnejn, 8 ta' Ġunju, se jingħataw id-dettalji ta' budget multi-miljunarju li se jippremja lil dawk li huma lesti li jinvestu. Dan mistenni jixpruna l-attività ekonomika biex terġa' tqum fuq saqajja wara l-pandemija tal-coronavirus. Mhux se jkun budget li jinċentiva l-azz, imma budget li jinċentiva l-Bżulija. Budget li juri ringrazzjament lejn in-negozji tagħna li f'daw l-aħħar ġimgħat tant kienu reżiljenti, tant għamlulna kuraġġ, illi rrifjutaw li jċedu għad-diffikultajiet illi kellhom. F'intervista fuq One, il-Prim Ministru nota li ċifri juru li d-depożiti fil-banek fl-aħħar ġimgħat splodew il fuq u issa huwa żmien li n-nies u n-negozji jinvestu. Din hija realtà jiena rajt iċ-ċifri u l-istatistika. Id-depożiti tagħna tellaw b'miljuni kbar f'dawn l-aħħar ġimgħat. Jiġifieri n-nies ġemmaw. Illum wasal il-mument li dak li tpoġġa l-bank jintefaq. U jintefaq għax jagħmel sens li inti tonfoq għax għal kull ċenteżmu li tonfoq se jiġi lura iżjed. U dak huwa l-prinċipju bażilari li se jkun qiegħed iniedi dan il-budget multimiljonarju ta' tmienja ta' Ġunju li jaqbillek taħdem, jaqbillek tinvesti, jaqbillek tħares il-qudiem. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li nhar l-4 l-ewwel ta' Lulju se jinfetħu l-ajruport u l-portijiet. Dan fil-waqt li t-Tnejn l-ewwel ta' Ġunju se jitħabbru aktar miżuri li se jiġu rilaxxati b'effett mill-ġimgħa 5 ta' Ġunju li se jaraw il-ftuħ mill-ġdid ta' bosta stabilimenti u entitajiet li sa issa kienu magħluqin bħal qorti u l-ġims. F'dan il-kuntest se jitħabbru protokolli ġodda u sempliċi bbażati fuq kif żviluppat is-sitwazzjoni tal-pandemija fl-aħħar jiem. Robert Abela spjega li kull min qal li bir-rilaxx tal-miżuri se jkun hawn it-tieni mewġa ingħata prova bil-fatti kemm kien żbaljat u tenna li issa beda perjodu kruċjali li permezz tiegħu se nirritornaw għall-normalità sħiħa. Imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità, dejjem tajna viżjoni ta' fejn konna sejrin anke f'mumenti li kienu diffiċli, aħseb wara issa li l-affarijiet sejrin tant tajjeb. Il-Prim Ministru ringrazzja lil poplu li qobda f'dawn l-aħħar xhur, anki jekk kien hemm episodji ta' nuqqasijiet. Hawnhekk innota li ħafna minn dawn il-każijiet kienu ġenwini, bħal meta ġieli nġabru n-nies ħdejn tal-ħaxix u meta fiċ-ċimiterju kien hemm Nhar jixtri l-fjuri f'jum l-Omm. Hija x-xewqa tiegħi li nintroduċu fl-immedjat mekkaniżmu illi permezz tiegħu tkun tista' tiġi konsidrata amnestija għall-multi illi weħlu n-nies dawn l-aħħar ġimgħat infakru dawn dak kien episodju fejn min weħel il-multi mhuwiex kriminal. Il-mexxej Laburista nnota b'dispjaċir li f'mument meta l-pajjiż għandu bżonn l-istabilità, il-Kap Nazzjonalista Delija qed jitkellem fuq elezzjoni ġenerali bikrija. Dan il-Gvern għandu mandat sal-2022 u beħsibna nagħmluh dak il-mandat. Din hija xi ħaġa li jiena ddikjarajta mill-bidunet anka fit-telieqa tmexxija tal-Partit Laburista li kont beħsibni nibqa' dej bil-mandat sħiħ li l-poplu fada bih lill-Partit Laburista fil-Gvern u se nibqa' dej f'dik id-direzzjoni. Dan il-pajjiż għandu bżonn stabilità, serħan il-moħħ u hekk se nkunu qegħdin nagħtu lil dan il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.